It-tlet bliet, viżjoni li qed tinbidel f'delużjoni? Din kienet it-tema tal-ewwel attività mtella mill-forum ġdid ħbieb il-Kottoniera. Għaqda li bis-sem ta' ambjentalisti, periti u residenti se tippromuovi l-iżvilupp sostenibbli fit-tlet bliet. Kit Karwana, rappreżentant tal-forum, qal li l-iżvilupp għandu jħares lejn pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika u turistika f'dawn il-lokalitajiet. Imma għandu wkoll żvilupp li jkun jirrispetta il-valur kulturali u estetiku ta' tlet bliet. Kit Karwana tkellem fuq l-importanza li r-residenti jkunu involuti b'mod dirett fid-deċiżjonijiet dwar l-iżvilupp biex iħossuhom parti integrali mill-komunità. Komunità lokali tkun vera involuta fl-inizjattivi li jkunu qed jittieħdu. Meta ngħidu konsultazzjoni, xi kultant il-konsultazzjoni ssir li isma' ħajkun hemm laqa, this is what is going to be done u nimxu minn hemm. Le, aħna rridu li l-affarijiet, il-proġetti li jkun hawn jibdew ukoll mill-lokali, ġifieri l-ewwel jibdew mill-lokal u mbagħad jitilgħu il fuq. Estrid Verla minn flimkien għall-ambjent aħjar appellata l-aktar investiment fil-Kottoniera li jrid ikun ikkumplementat mal-binjiet storiċi li jiddominaw kull rokna ta' dawn il-lokalitajiet. Waqt din l-ewwel attività tal-forum ħbieb il-Kottoniera, il-kelliem ewlieni laburista l-Gvern Lokali Stefan Buontempo ġie elett bħala l-ewwel chairperson ta' dan il-grupp.